Paċi ma'kom. Kif għal Father Ruben qed ħanaqsam jiena ma'kom l-esperjenza u iktar minn kull ħaġa oħra wkoll jiena nixtieq li l-ewwel parti is-session ta' dalgħodu tgħinna min minna jixtieq li idaħħal din il-prattika fost l-istudenti tal-iskola tiegħu u tagħha jiena nkun għamilt biex ngħidlek dawk il-points importanti li jiena nemmen fihom li nuża jiena fl-iskola tagħna biex inti tkun tista' tħaddem ukoll dan il-metodu. Nixtieq mbagħad li fit-tieni parti anke inwieġbu għal diffikultajiet u forsi anke mistoqsijiet li jkun hemm. Nixtieq nagħmel introduzzjoni daqsxejn ġenerali għaliex dak li se nippreżenta jiena ġej minn skola partikulari. Meta ngħid skola ġifieri mhux pereżempju St. Michael's School, ġifieri minn skola ta' talb partikolari. Dan li se nippreżenta jiena ġej minn skola Benedittina. Ġifieri aħna il-Christian Meditation li se nippreżenta jiena għandha l-eruq tagħha fl-iskola ta' talb Benedittin illi naturalment dan beda permezz ta' persuna ta' saċerdot Benedittin li jismu John Mayne. Kien Ingliż illi studja l-avukat mar fil-Far East għaliex dak iż-żmien Ingilterra kienet għandha dawn il-koloniji, hemmhekk tal-lem jimmedita għand wieħed Buddista fil-meditazzjoni u skopra l-vokazzjoni mill-ġdid tiegħu, reġa' lura l-Ingilterra sar saċerdot kien se jsir head ta' komunità imma minflok intbagħat bħala surmast fi Quebec, il-Kanada. U hemmhekk kompla jiżviluppa bażikament dak li jusab f'wieħed mis-Santi Padri fejn is-Santi Padri jgħallmu fid-deżert in-nies jitolbu u wieħed ġabar il-talb fi 3 kelmiet. Be still, be silent, be present. U minn hemmhekk ixterdet bil-mod il-mod ma' ħafna nies din l-prattika tal-Christian Meditation. Għal-grazzja talla din l-prattika l-iktar li anka daħlet fl-iskejjel kienet l-ewwel fl-Awstralja fejn l-istifijiet Awstraljani riedu li l-head tal-iskejjel Kattoliċi kollha jintroduċu l-Christian Meditation fl-iskejjel tagħhom. Illum il-ġurnata qiegħda wkoll mifruxa ħafna fl-Ingilterra. Jiena nixtieq ngħid l-ewwel bħala jisni npoġġi l-affarijiet f'kuntest. Nixtieq ngħid żewġ affarijiet importanti. Li se nippreżenta jiena mhuwiex exercise ta' relaxation biex nirrilassaw, imma huwa metodu ta' talb. Huwa metodu ta' talb. U li nixtieq nippreżenta jiena wkoll huwa metodu ta' talb illi il-focus prinċipali tiegħu huwa li jsir fil-preżenza ta' Kristu Ġesu. Ġifieri dal-metodu ta' talb li jiena se nippreżenta jien huwa metodu ta' talb. L-ewwel nett mhux xi metodu ta' relaxation jew hekk, u t-tieni ħaġa li huwa iffokat u ċċentrat fuq il-persuna ta' Ġesu. Ġifieri dan huwa metodu ta' talb li aħna nagħmluh fil-preżenza ta' Ġesu. Issa jiena ġejt mogħti l-parir li normalment ħaġa vera tista' ddum titkellem fuqha. Pereżempju hawn xi ħadd minnkom li dalgħodu bejn li qomt sa issa ġiek aptit li tiekol gixta? Ekku, gixta x'inhi? Gixta x'inhi? Gixta hija waħda mill-iktar frottiet tajba li jiena qatt doqt f'ħajti. Sewa, doqta s-Sudan, kilta l-ħafna drabi, doqta l-Kenja, isa hand grenade, u meta tikola veru tagħmilek bħal hand grenade, għax tiftaħlek is-sensi kollha. U jekk tagħmilha nofsija fil-friġġ, jekk ikollok friġġ ikollok elettriku sewa, u mbagħad hekk tneħħilha il-biċċa ta' fuq isek veru se tneħħilha l-pin, u you slice into it, u għandek dak il-palp abjad, u titfaw fħalqek u t-termu vera tkun tajba. Għandkom aptita?
Iġifieri, tista' tgħid kollox, imma jekk ma dduqix inti ma tistax tispjega, mhix vera? U allura xi ħadd tani l-pariru qalli għaliex allura fil-bidunet ma nagħmlux esperjenza aħna ta' meditation. Dija daqsxejn riskjuża. Imma jiena ħadtu l-parir ta' Father Paul, naħseb tiftakar Father Paul li għad li jekk. Sewa. U allura, Iva, qabel ma nibda il-ftit punti li nixtieq naqsam magħkom, jien se nistidilkom biex nagħmlu 5 minuti li nimmeditaw. U allura nixtieq nagħtikom 3 tips żgħar. Waħda hija marbuta ma' posture, is-siġġijiet li qegħdin fuq ma tantx huma meditation chairs, għax jitfawna darna lura wisq. Allura kieku l-aħjar huwa li tersaq naqra u ma tħallix darek ma' siġġu. U fil-waqt li hekk toqgħod darek dritt, l-ispajn dritta, minna ħarra ma nkunux rigid imma laqqas, ġifieri ma nkunux rigid. Il-ras la tkun il-qoddim u lanqas lura, ma tkun qisha T ma' shoulders, l-għajnejn jew taħt jew inkella magħluqin mingħajr ma jkunu sforzati. U biex nibqgħu issa fuq ir-ras, keep a smile, keep a smile on your face. L-idejn tħallihomx marbutin fuqek, imma jew in your lap jew fuq l-irkoppa, u saqajk tigganċjomx, imma ħallihom it-tnejn li huma mal-art, u jekk jista' jkun iħarsu l-qudiem. Hekk. U li se nagħmlu dan, jiġifieri se jkun hemm hekk ftit mużika żgħira sakemm iddaħħalna, mbagħad se jkun hemm chime għal 3 darbiet. L-ewwel chime hekk idħol aware tan-nifs, qed tieħu n-nifs il ġewwa, dan-nifs, in-nefs, dar-ruħ, pero da ma tistax iżommu għalik, titċedih, u allura ħalli n-nifs joħroġ il-barra. Ma l-ewwel kun become aware of your breathing. It-tieni chime ħaddaħlek biex inti taċċetta l-ħsejjes kollha li hawn madwarna, you enhance them. It-tielet chime trid għal berdew jiġu malajr. It-tielet chime jekk inti trid biex iżżomm ftit focus, irrepeti kelma. Jaħan nissuġġerilkom kelma bl-Aramajk, bil-lingwa ta' Ġesu. Maranatha. Ejja mulej Ġesu. Come Lord, jew come Lord Jesus. Maranatha. Jaddu 5 minutes, u ħad terġa' tisma' chime. L-ewwel chime biex xiftit rasek, it-tieni chime. Hekk nifqu milli ngħidu l-prayer word, u t-tielet chime nitolbu l-glorja fl-imkien u din iddaħħalna għal-meditation presentation tagħna.
Kif għattilkom din il-parti se nagħmilha bħala biex ngħidu hekk skola għalfejn jew kif inti tintroduċi l-ħaġa rigward bażi teoloġika tagħha, diffikultajiet oħrajn inkunu nistgħu nagħmluhom fit-tieni sessjoni. L-ewwel nett tajjeb ngħidu li qegħdin nitkellmu fuq metodu ta' talb fost forom oħra. Mela maħniex qegħdin ngħidu li dan se jieħu post xi ħaġa oħra. Mela l-meditazzjoni fl-iskola fil-klassi tiegħi hija forma oħra ta' talb. Hija forma ta' talb esperjenzjali kif għadna kemm għamilna issa. Mhix forma ta' talb illi aħna se ngħidu flimkien vokali. Mhijiex forma ta' talb li aħna se mmorru forsi fil-kappella tal-iskola għax iridu bil-fors dak l-ambjent ta' kappella biex noqogħdu quddiem is-sagrament. Di tista' ssir fil-klassi, tista' ssir fil-grounds, tista' ssir għall-argument fil-ġnien, tista' ssir any place. Imma meta qegħdin ngħidu hija esperjenzjali ma nistax nagħmilha jien għalik huwa inti li trid tagħmilha. Trid titgħallem timmedita, jiġifieri rridu nagħlmuha mhux bħala skill imma bħala arti. It's not a skill xi ħadd jafa u xi ħadd ma jafix. Mhijiex xi ħaġa cerebral imma hija iktar bħala arti. Laqqas mi teknik għandha elementi, imma hija iktar xi ħaġa you grow into it, you learn by practice. U qatt m'inti se ssir expert, qatt m'għandna ngħidu jekk għamilniex meditation tajba jew ma għamilniex meditation tajba. Ma teżistix din ħaġa. Ma teżistix meditation session tajba u meditation session mhix tajba. Għamilta jew ma għamiltix. Mhix talba igwidata. Nista' ngħidilhom għajdu warajja. Mhix se ngħidilhom ħanagħmlu t-triq tas-salib, ħanigwidakom għat-triq tas-salib. Huwa talb fis-silenzju. Dawn it-tliet kelmiet stillness, silence u presence huma il-key elements tal-meditation. Psalm 46, jekk bil-Malti line 10, jekk bil-Ingliż line 11, hemm dik is-sentenza sabiħa be still and acknowledge that I am God. U allura l-meditation basically hija din. John Main skoprija f'waħda mill-conferences, Conference 10 ta' John Cassian.
wieħed wieħed mill-padri. U dan Cassian hekk qal għal kieku kelli jiena niġbor il-meditation kollha u l-contemplation kollha niġborha fi 3 kelmiet. Be still, be silent, be present. Meta jiena se nitkellem dwar il-meditation, irrid biex ngħidu hekk inżomm f'moħħi li dan il-metodu ta' talb mhuwiex metodu li jitkellem dwar Alla, discursive, lanqas huwa biex ngħidu hekk metodu li jiena minnu se nfittex xi ħaġa, mela jiena se nimmedita biex Alla jtini isu hekk give and take. Jien se nitlob għall-erwieq tal-purgatorju biex dawn le m'hemmx hekk. Imma dan huwa sempliċiment talba fejn jiena bħal persuna bħal tifel f'ħoġor omma missiera min qed jieħu ħsieba jien noqgħod hemm. Don George Preka kien jgħid titbissimlu xejn lil Alla. Don George kien jgħid bħal ħuta fl-ilma safi hekk jien noqgħod f'Alla. It's a presence. U allura only in and through silence do we become fully conscious. Jiġifieri aħna se nkunu aware, se nkunu conscious fil-preżenza ta' Alla, f'dan Alla li hawn madwari. Mela it's not a matter of talking to. Issa sa ċertu punt John Main jgħid but of listening to. Hawnhekk iridu noqogħdu daqsxejn attenti wkoll. Biex ma nagħmlux din it-talba qisni wara ħa nipproċessa. Għajdu li x'ħassejtu li dak mhux ħaġa li għandek tagħmilha wara meditation, you don't process. Għajdu li x'ħassejtu, għajdu li kif mortu, le, dak huma mhumiex mistoqsijiet li nistaqsihom. Ħalli jekk xi tfal jiġu għandi f'xi ħin u jgħidu li isma' serju, isma' mistafx ġarali waqt li kont qed nimmedita, ħalli hemmhekk jiena inwieġeb jew inkella jiena nisma', imma il-meditation m'iniex se nagħmilha biex it-tfal iħossu xi ħaġa, jaraw xi ħaġa. Alright, jgħaddu minn esperjenza partikolari. Kieku konna fit tradizzjonijiet oħrajn, sewa, jekk iħossuhom dawk l-affarijiet, ngħidu ħallihom dawk mhumiex necessary. Għaliex inkella x'jibda jiġrilna nibdew naqbdu ma' ħafna false images of God. Taf kemm ħassejtni ferħan, jekk jiena naqbad ma' dak il-ħassejtni ferħan, ma li mbagħad nimmedita u ma nħoss xejn, ma mbagħad nibda naħseb li dik kienet meditation tajba u din kienet ħażina. Jew inkella dakinhar Alla tbissimli u llum qed iħares bl-ikraħ lejja. Dawn inkunu nistgħu noħorġu fit-tieni session jekk iridu. Hemm elementi li jgħinu, hemm elementi li jgħinu ħafna. Jiġifieri pożizzjoni tgħin. Aħna konna bil-qiegħda. Tista' tagħmel il-lotus position fejn inti toqgħod bil-qiegħda kum mal-art, forsi b'daqsxejn xugaman, u inti tikrossja saqajk fejn il-pala ta' sieqek ix-xellugija tiġi fuq it-taj fuq il-koxxa tal-lemin u vice versa. It-tfal kapaċi jasluha jagħmluha. Jiena fl-esperjenza tiegħi tas-sekondarja ftit insib tfal li kapaċi jagħmluha. Ara ħaf lotus jagħmlu, imma lotus position isibuha diffiċli. Allura ara tkun fil-primarja jistgħu bil-mod il-mod jagħmluha. Allura l-aħjar posture tkun sitting posture. Ma timmeditax minn dut, ma tantx huwa prattikat. Għaliex ħafna drabi jista' jkun illi jekk tkun tal-età tiegħi torbot. In-nifs huwa importanti. Jiġifieri bil-mod il-mod li t-tfal tittallimhom li jieħdu nifs mill-abdomen, mhux jieħdu nifs mill-chest. Ħafna nifsijiet osra, imma nifs mill-abdomen. Nafu li meta inti qed tħalli l-pulmun tiegħek jimtela kollu bl-oksiġen se jagħti enerġija kbira lill-ġisem. Is-silenzju huwa sine qua non. Imma wieħed irid ikun prattiku fl-iskola li ma jistax jistenna silenzju 100%. Ma tistax tistenni dan,
Għalhekk irridu ngħinu lill-istudenti li jaċċettaw il-ħsejjes ta' madwarhom. Anka l-istudent jew studenta bdiet iċċaqlaq bajru, waqfet milli timmedita. Alright? Xi ħadd qabditu xerqa. U għandna żewġ elementi li jistgħu jiġru. Kemm giggling iħossu li jridu jitqu. U dika ħallija ssir u għidilhom li jistgħu jħossuhom hekk. Oħra inqas komuni imma tista' tiġri hija li jibku. Ir-raġuni li jista' jkolli dak il-ħin ta' skiet, ta' silenzju, ta' atmosfera tiġi fil-moħħ nanna li għadha kemm mietet. Ħabib li qiegħed ma jiflaħx, xi ħadd problema fil-familja. U allura tiġi emozzjoni ta' biki, dik tittaċċetta wkoll. Id-diffikultà l-kbira hi li kultant meta nintroduċu meditation nużaw il-kelma mantra. U kultant sfortunatament din il-kelma it puts people off. Mela di xi ħaġa buddista jew di xi ħaġa ta' reliġjon oħra. Il-kelma mantra ma tfisser xejn li f'prayer word. Aħna konna nużaw kelma ġejja mit-Taljan, il-kelma ġakulatorja, ġakula. Il-vleġġa, mhux hekk l-ero, li tirrepetija. U dik hija tajba għaliex minħabba li moħħna wandering, John Main kien jgħid monkey mind, monkey mind, ma nafx veru jew le, imma jgħidu li bejn li tqum u li torqod sakemm ma tuħux xi satej wara nofsinhar imma jien ngħidu ma ħadthomx. Bejn li tqum u li torqod il-bieb ta' moħħok iħabbat 30,000 darba. Jiġifieri jgħaddu ma' 30,000 ħsieb. Immaġinak qiegħda d-dar u l-qampina tal-bieb iċċempel 30,000 darba. Iġġennek jew ma ġġennekx. Issa jien hawnhekk qed nidħol ferja li nista' faċilment niġi tajt ħmerijiet sewwa. Imma l-moħħ mhux vera, il-moħħ. U allura dawk li forsi jistgħu jidhru distractions li mhumiex għax il-moħħ huwa hekk, ikollok bżonn inti tidħol f'sintonija mal-moħħ u tgħinek permezz tal-prayer word tat-talba. Hemm frottijiet żgur bħal f'kull talba oħra hemm frottijiet, the fruits of the spirit. Li San Pawl jitkellem minnhom mhux vera fl-ittri tiegħu lill-Galatin, mhux vera. Il-Korintin. Biex timmedita ma' grupp, min hawnhekk hawn Mrs. Yvonne u Dr. Carmel, aħna ma' 3 persuni oħrajn nimmeditaw kull nhar ta' 2 flimkien. Ma biex inti timmedita ma' grupp, il-grupp tkun tafu. U allura inti ma tistax il-grupp ta' studenti ma tafhomx ħadd idħol u tagħmel meditation session magħhom, ġifieri inti l-grupp tajjeb li tkun tafu. Għaliex? Għax irid ikun hemm fiduċja. Jiġifieri inti il-grupp li tkun tafu biex ngħidu hekk fil-klassi regolari li inti tagħlmu. Tkun taf x'hemm special u unique. Jekk għandek studenta li għandhom pereżempju ADHD li din taħdem ħafna l-meditation tiskanta kemm taħdem ma' studenti li huma hyper. Alright, ġifieri inti taħseb li se tkun bil-maqlub u fil-fatt ittik sorpriżi kbar. Sewa. What do you feel about teaching meditation? Jekk inti għandek riserva, jekk inti għadek ma isek biex ngħidu hekk ma ċettajtix għalik, ma temminx fiha int, tipprova x'tagħtiha lill-oħrajn għax isek qed tipprova tbigħ prodott li inti m'għandekx fiduċja fih. Darba xi ħadd mar restorant u l-ikel kien tant ħażin u allura tinkellem il-manager fejn qallu qed jiekol ir-restorant ta' faċċata. What special preparation may be needed? Nagħmluhom ftit u where can I go or who can answer my help iva. Jiġifieri aħna se nkunu lesti li jekk inti xtaqt tippruva u pruvajta u tixtieq feedback, anki hemm wara biljetti żgħar ta' 3 emails fejn anke inti jekk tkun tixtieq tistaqsi xi ħaġa lil xi ħadd li ilu jipprattika.
Jina ili ftit snin, nippratika kif ukoll Ivon u Karmel ilhom ukoll u allura jekk inti jkollok bżonn mistoqsija tista' tiġi u tistaqsina. Kif nipprepara? Għandi fiduċja fil-grupp, l-istudenti għandhom rapport tajjeb miegħi, dawn huma importanti. Trid tipprepara da żgur li trid tipprepara. Ma nistax nidħolek, jien nidħolek fil-klassi u nibda bil-meditation, imma l-istudenti il-bira nhar it-tnejn għattilhom li ġej nagħmilha u għattilhom jekk hawn xi ħadd minnkom jixtieq jagħti feedback, u għajdu l-ġenituri u ġew it-tnejn u rrekordjajthom. Imma kienu miegħi Form 1 Religion u introduċejthom għal-meditation, issa qed nerġa' nagħlimhom Form 3, introduċejthom. Allura minħabba li huma jgħiduli nagħmluha darba fil-ġimgħa tal-ewwel parti tal-lezzjoni. Normalment dejjem naqraw l-iskrittura. Ejja qabel jew wara l-iskrittura nagħmlu minuta jew tnejn ta' silenzju. Allura il-lezzjoni tiegħi għandha ħin. Allura jiena iva minħabba li huma jafu jiena nidħol ngħidilhom okej ħalli nagħmlu il-meditation session. L-ewwel huma jsibu l-pożizzjoni tagħhom fuq is-siġġu, naqbad iċ-ċajm, indoqqa, nagħmlu minuta u nofs għax il-ħin ma jippermettix, nerġgħu nagħmlu ċ-ċajm u nidħlu għall-lesson. Imma tkun tista' tagħmilha għax ikollok il-preparazzjoni ngħidula aħna u vera remota. Jekk l-istudenti m'għandix rapport tajjeb magħhom, naħseb li mhux meditation biss ma nistax nagħmel magħhom imma f'dak il-każ. Sewa? Kif nista' ninvolvi l-istudenti infushom biex nintroduċi l-meditation? Nista' nagħti xi ħiel. Fejn hu tajjeb biex issir session ta' meditation? Kullimkien. M'hawnx post li mhux tajjeb, sawa? Kullimkien. Meta l-aħjar nagħmel meditation, dik tittara daqsxejn. Għax hekk f'ċertu ħin tal-ġurnata taf li dejjem se jiġi xi ħadd tal-attendenza, taf li dejjem se jiġi hekk għalhekk, dik inti tipprova tiggejġja. Jekk inti pereżempju taf li issa dawna tal-aġeb, ġieli taħseb li wara l-break l-ar ħin għax ikunu għadhom kemm daħlu u jaf ikun l-aħjar ħin. Kultant qabel il-break ma jkunx tajjeb għax tibda tgorza u jkun li jitilqu lem. Sewa, kultant tajb le fil-bidu tal-ġurnata tajjeb, jista' jkun li anke fl-aħħar tal-ġurnata tajjeb. U tista' fil-primarja tissospendi l-ġurnata bejn żewġ momenti ta' meditation. Fil-bidu tal-ġurnata u fl-aħħar. It-tfal jiġu and they calm down, it-tfal jmorru d-dar, jmorru d-dar ukoll f'ċerta paċi. Edna dwar position. Iġifieri dawk l-ewwel żewġ pożizzjonijiet mhumiex tajbin għax imorru it-tnejn f'daqsxejn estrem. Ear over shoulder, pelvis slightly tipped forward, that is a good position. Tiċċaqlaqx hija l-stillness. Issa bil-Malti kultant ngħidlek tiċċaqlaqx qisni qiegħed inkun reġiment. Imma aħna nifhmuha stillness xi tfisser mingħajr ma tkun ħafna fiġiti. U toqgħod bil-qiegħda dritt. Meta se nitkellmu dwar breathing in-nifs, għallem l-istudenti jsiru attenti tan-nifs. Kieku aħna ġejjin minn tradizzjoni Buddista u fl-adolescenza tiegħek inti tixtieq issir monk u tidħol allura biex tgħix il-filosofija Buddista b'mod radikali ħafna, inti meta tmur għand il-master tiegħek, il-teacher tiegħek, il-guru tiegħek, se jgħalmek żewġ affarijiet. Se jgħalmek kif tuħu n-nifs u se jgħalmek kif timxi. Tgħidli għajma hekk waqa' il-ġenju bis-sema. Imma emnuni, jekk inti titgħallem tieħu n-nifs, allura ħajtek ma tgħixix bla nifs. Qed titqu għax fimtuni vera. Hawn nies qed jgħixu bla nifs? Forsi taħda s-saqaf ukoll? Alright, jekk titgħallem tieħu n-nifs, int ma tgħix bla nifs. Tgħix f'ridim partikulari. U jista' jkun li inti jkollok tagħmel deċiżjonijiet li min hemm barra, fid-dinja hemm barra, qiegħed jiddettali kif nieħu n-nifs, jew qiegħed jiddettali kif naqta' nifsi, inti tajt, okej, dak huwa rridim ta' barra imma rridim ta' ġew irid ikun tiegħi.
U l-istess il-pass. Inti forsi tara stramba se jgħallimni nimxi, mela jien għadni ta' xi 8 xhur, jintlaqt nimxi ta' 8 xhur x'qed taħseb. Imma jista' jkun li l-ħajja tagħna mixja fuq merry-go-round li l-ispid tagħha tlifna il-bilanċ tiegħu. U allura inti meta titgħallem timxi, u speċjalment titgħallem timxi bil-pass tal-master tiegħek, u allura iċċedi ir-ridim tiegħek għar-ridim tal-master tiegħek, allura hemmhekk inti tibda verament issir persuna ġdida. Fejn il-pis ta' ġismek, inti tkun konxju li l-pis ta' ġismek qed jieħdu l-arqub, qed tieħdu siqek sħiħa, qed jieħdu is-swaba ta' saqajk ta' quddiem biex imbagħad iċedu ħalli s-siq l-oħra tmur u meta tmur fuq l-arqub din iċċedi l-pis tal-oħra. U dik hija arti. Dik hija arti. U forsi sabiħ li fil-għaxija qabel ma norqod nirringrazzja lill-arqub. Forsi ħafna drabi ninsewħ. Li tirringrazzja lill-arqub li refek, lill-pala ta' sieqek li ħaditek. Kuġin tiegħi ftit ilu għamel amputation ta' subajħ ta' saqajħ. Ħallitom, issa naf li tliftom. Imma meta kienu hemm ma tantx tajthom attenzjoni, qatt m'għandu ngħid bihom, issa naf li tliftom. Jiġifieri din hija vera skola li qegħdin nitkellmu fuqha. U jekk l-iskola bħal manna aħna ikollok il-gift li jkollok student ifhmuni tajjeb għax nista' niftijem ħażin. Ma jekk fl-iskola tiegħek ikollok il-gift li għandek student b'cerebral palsy li ma jimxix għax huwa wheelchair bound. U l-istudenti tal-klassi tiegħu meta tkellimhom fuq dan, iduru fuq Giuseppe u janquh għaliex huma jistgħu jifhmu iktar lilhom infushom u lil Giuseppe minħabba proprju f'din għax dak ma jagħmilx pass indipendenti, inti tkun taf x'jiġifieri titgħallem timxi. Għax inti jista' jkun lillum titgħallem timxi bil-pass ta' Giuseppe mhux bil-pass tiegħek. Fejn forsi dan il-metodu ta' talb joħloq iktar persuni umani u mhux robots. Fejn wieħed mill-frottijiet ta' dan it-talb joħloq fl-istudenti tagħna iktar persuni umani u inqas robots. Is-silenzju huwa importanti li dak li hu naturali jinħalluh imma dak li nistgħu nevitawh. Jiġifieri itfi kull ħaġa li qed tagħmel ħoss. Jekk fil-klassi għandek projector, ejja nisimgħu għall-projector. Il-projector fi skit tinstema. Mela jekk inti dak tista' tneħħih dak il-ħoss. Imma dak l-affarijiet l-oħrajn li ma tistax tneħħihom, il-bira kont qed nimmedita ma' grupp studenti, u meta tilhom let us enhance the sounds li hawn madwarna, imbagħad kienet qabel il-break insertat u ħirġi għalli kemm ħadd pjaċir nisma' la safar ser. Jiġifieri kieku ma kenniex f'dik il-ġurnata il-kwit tal-meditation, dak l-istudenti il-bieraħ ma kinux se jindunaw li kien hemm la safar fil-ġnien. Jiġifieri mit-8 sas-9 dawk la safar kienu hemmhekk ibesbsu l-ħin kollu imma semgħuhom fil-ħin tal-meditation, which is a gift. Sawa?